Jixtieq jaqsam dal-ferħ miegħek għax inta lina tiswa mitqludek. Fl-introduzzjoni ftit tal-minuti ilu jien għattilkom li miegħi illum għandi personalità kif nsejħula b'mod tradizzjonali f'dan il-pajjiż xi ħadd li jkun jafu jnies u jkun fil-qasam tax-xandir għandi miegħi lil Gillian Attard. Insellimlek. Sellim lilek u l-spettaturi kollha ta' Favorite Channel dan il-programm naturalment. L-ewwel qed nirringrazzjak tal-li oġbok tilqa' l-istedina tagħna. Bil-qalb kollha. U mhux ħansellem lilek biss, ħansellem ukoll lil Peppe. Meppe mqareb. Insomma, miskin. Kamilu għawa l-inqas doqqas. Le, kwit. Ma jtantx tini trabil u apparti minn hekk nanna tieħu ħafna paċenzja bih. Nista' nimmaġina. Probabbilment id-derriħ ma jkunx imqareb. Jekk qed taran li m'għandix dubju nsellmu lin-nanna. Nanna u n-nannu għax in-nanni tiegħi fil-verità jien għandi in-naħa tal-papa tiegħi Gina u Filip u hawnhekk insellmilhom għaliex ġew ma' nanni tiegħi. U bagħad għandi lil-nanna Marija u n-nannu Ġiljan dawk jiġu l-bużnanniet ukoll ta' Beppe. Imma l-iktar li qatta' ħin huwa proprju magħhom. Għaliex kieku mingħajrhom ma nistax naħdem ejjena. Għandek raġun. Isma' tissemmi x-xogħol. Fil-fatt xtaqt li nibdew din l-intervista fil-fatt bħalma ftemna. Ħanibda nsaqsik daqsxejn l-ewwel forsi għall-benefiċċju ta' dawk in-nies li ma jafux daqshekk fuq livell personali. Nixtieqek tirrelata daqsxejn mat-telespettaturi tagħna min inti bħala persuna li kelli nsaqsik min int. X'tgħidli? Jiena tifla, mara u illum. Għandi aspetti differenti fil-ħajja tiegħi. Illum gibirt qabel għalkemm għadni tifla ta' ġurina kont tifla għadni u nibqa'. Jiena għadni baby ġo fija nnifsi ġifieri għadni nħobb il-fsiet, għadni rrid minn joqgħod jilgħab miegħi. Da kollu għadni rridu. U mbagħad mara li għadni nieħu gost noħroġ kemm mal-ħbib tiegħi, kemm mal-partner tiegħi. U niddeverti ġifieri għadni nieħu gost nagħmilhom. U nivvinta, ġifieri, l-affarijiet għadni nivvintom. U mbagħad naturalment l-isbaħ aspett fil-ħajja tiegħi li huwa li jiena sirt ommu. Fil-fatt kont ħanaqbadlek daqsxejn fuq dan l-ispunt. Kif inbidlet ħajtek minn mindu kellek il-Beppe? Ara, ħafna drabi jgħidulek hux vera tinbidel mill-lejla n-nar ħajtek, u għal-bidu kont ngħidu jgħidu, imma daw xi qed jippruvaw jgħidu. Ma tinbidilx mill-lejla n-nar il-mod ta' kif tibdel l-affarijiet tal-ġurnata, għaliex jiena nista' ngħid li minħabba l-għajnuna li sibt kontinwa tal-familja tiegħi, ix-xogħol tiegħi qed nagħmlu regolari, jiena pereżempju qatt ma waqaft naħdem kif taf. Jiena sas-sibt għadni qed nagħmel elezzjonijiet m'għandi kelli lil-Beppe. Ġifieri qatt ma waqaft u minn dakinhar li ħriġt minn Mater Dei u nixtieq minn hawnhekk nirringrazzja lil dawk kollha l-istaff kollha li verament kienu nice importanti. Jiena ma waqafx naħdem, ġifieri jiena ħajti ma nbidlitx minn dak l-aspett. Però meta jgħidulek xi ħaġa għaliex ħajtek tinbidel il-mod ta' kif tibda tħares lejn l-affarijiet. U l-emozzjoni ġodda li jibda jkollok. L-imħabba li jkollok għat-tifel tiegħek jew it-tifla tiegħek għat-tarbija tiegħek hija inspjegabbli. Jiena lill-partner tiegħi nimmissjah jekk ma narax, lin-nanni tiegħi nimmissjahom jekk ma narahomx. Il-ħija l-istess, anke lilek nimmissja li ma narakx. Imma l-mod ta' kif inħossni meta ma narax f'ġurnata sħiħa ndum biex nara li l-tifel tiegħi għax imur tard fil-għaxija liha. Dik ma nistax nispjegah lilek. L-qafsa hija ferm ikbar. Allura hemmhekk tinbidillek ħajtek għaliex inti ma tibqax taħseb fik. Il-prioritajiet jixxiftjaw totalment. Pereżempju, llum immur nixtri l-ħwejjeġ jiena, mela ma naħdel għall-Beppe. U inti taf kemm inħobbu x-shopping. Għandi daqsxejn idea, żgħira, għandi daqsxejn idea. Isma' apparti t-tifel li ħankomplu niddiskutuh. Naf li inti għallima tal-kant, naf li għandek familja oħra fejn jitlu kbira dawn it-tfal. U naf li kellek ukoll ħanitkellmu fuq b'mod ġenerali, però inti taf li ġejtu
xi xarejn ilu inti u Gaja Kawki hawnhekk, kelli rispons enormi min-nies għax kulħadd tisaqsi fuq din it-tifla speċi ta' fuq din il-biċċa xogħol. Dakinhar ma kellniex ħafna ħin nitkellmu, però illum inti bħala teacher tagħha xtaqtek tgħidli kif bdiet din l-avventura ta' Gaja fil-fatt, x'għamlet din it-tifla, kif wasaltu semmek? Gaja ilha ammont ta' żmien tiġi għandi bħala studenta tiegħi issa u ħanamla ċara li mhux Gaja biss hija studenta tiegħi, ma jiena għandi ħafna oħrajn li huma bravi, jaħdmu, jirbħu festivals, jitilgħu barra minn xtutna. Naturalment l-istorja ta' Gaja spikkat ftit iktar għax kien programm Taljan illi Malta kollha segwi. Jiġifieri għax ġieli jkun hemm festivals barranin illi jitilgħu it-tfal l-oħrajn mhux tiegħi biss anke ta' studenti ta' teachers oħra, jiġifieri ħanamluha ċara. Imma ma jkunx dak il-programm li aħna l-Maltin imdorri nixelu fuq it-televiżjoni u segwuh. Issa, u meta Gaja telat biex tagħmel l-audition, jiena ma stajtx nitla' magħha l-għonet jiena kont pregnant u konna qegħdin naqra. Għandek raġun, pożizzjoni li ma stajtx nitla'. Kienet ċaġa ta' malajr ħafna, jiġifieri. Ftit sigħat kien hemm, veru ftit sigħat, għalmenu jiena hekk nafa l-istorja. Ġiet tagħmel l-exercises li kellha bżonn u qalt li l-mamma ta' isma' għandna bżonn nagħmlu hekk u hekk. Jiena gwidajta kemm stajt u b'dak li stajt. Telat Gaja u l-mami tagħha marru jagħmlu l-audition u waqt li edha għaddejja b'lezzjoni niftakar u jgħabadni. Kwiċċek xel. Edha għaddejja b'lezzjoni ta' xaħat mill-istudenti tiegħi. U il-mami ta' Gaja ċemplet u qalt li Gaja għaddiet! Kienet eżatt. U tant il-papa tagħha kien għadu ma jafx. Allura, pers li hemm naqra battibek bejni u bejn il-papa tagħha, battibek għax aħna ninkuħ. Fuq livell professjonali. Li aħna ninkuħ ħafna l-papa ta' Gaja. ċempiltlu ġas biex ngħidlek li Gaja għaddiet u jiena naf qablek. Kienet l-istorja. Pattejtilu, U naturalment minn hemm bdew jaħdmu biex saru il-mod set kanta, ġili kien hemm lezzjonijiet ma' Gaja mill-Italja saru through computer me and her, ġifieri min jaf kemm il-darba konna għaddejjin online, jienu Gaja mill-istudju il-kbir. Taqgħod laqqani ma tfal l-oħra kollha jsermuni. Kemm kont iggustajta ġil meta qalet nixtieq inselli lit-teacher tiegħi vera. L-ewwel tifla hija impressjonanti, ġifieri minn hawn insellmilha u żgur li ħatarġa tkun magħna fi programmi li ġejjin għax illum ma setax naturalment tkun hawnhekk. U anki forsi għal dawk minnkom li qed tarawna importanti ħafna li t-tfal tagħkom ittuhom xi opportunità biex jesprimu it-talent tagħhom. Jiena taf x'ngħid mhux il-kant biss, illum hawn affarijiet ħafna x'tagħmel. It-teknoloġija kibret, hemm sports illum sirna nagħtu wisq importanza lill-sports u hekk għandu jkun. Hemm affarijiet oħra li jistgħu jagħmlu tfal. Ġifieri, ixini l-opportunità li jagħtu lil-uliedhom ħadd iswihom fil-futur lejn, ġifieri dik hija importanti li t-tfal tagħna ntuhom ċans wajna. Suġġett ieħor, il-mużika. Xi tfisser għalik il-mużika? Ara qabel kont ngħid Ħajti. Illum lemma. Illum ngħid illi Beppe Ħajti. Imma il-mużika hija l-emozzjonijiet tiegħi, tirrifletti l-emozzjonijiet kollha tiegħi, jiena ta' nkun imdejqa. Ħafna drabi nisma' mużika biex kompli tagħmilni naqra iktar hekk. Ma nismax mużika li tferraħni, ta' ġifieri nibqa' nisma' mużika li tkompli hekk. Għall-inqas toħroġ l-emozzjonijiet tiegħi. Ħafna. Ġifieri meta nisma' mużika emozjonali, noħroġ ħafna l-emozzjonijiet tiegħi. Apparti li l-mużika tagħmilni qrib it-tieni familja tiegħi li huma l-istudenti, x'inha l-istudenti tiegħi huma qishom it-tfal tiegħi. Nirrabja magħhom ishom it-tfal tiegħi u kollha jafu. Tirsistilhom ishom it-tfal tiegħi. U jafu jekk qed jarawni u qed isegwuni għax qedtilhom li ħankun hawn. Jafu li jiena nikkoreġihom u jibżgħu minni jisnilhom tagħhom. Imbagħad hemm xi ħaġa oħra illi huma l-ġenituri tagħhom. Għax jiena l-ġenituri tagħhom ħobbuni ħafna. U nħobbhom ħafna ħafna. M'għandix dubju. Ma nilħaqx nippjana xi ħaġa li ma nsibhomx warajja, Issa avvintajtilhom birthday party ġifieri tiegħi. Għax inti għandek il-birthday fil-fatt. Mela.
U ġeltom ħajilbsu kollha bil-kostjums. Ġifieri u biex. Interessanti, mela lilkom it-telespettaturi la semmita di, il-nwedkom li taraw ritratt tagħha bil-kostum fil-ġimgħat li ġejjin. Ħanajdlek, nixtieqek li tkantanna din is-song li għandek ippreparata għalina. Mela le. Lilkom it-telespettaturi ħanajdilkom però li Gillian ħadd kanta s-song tagħha li hija song li ħirġa mill-qalb ħafna wara li niġu lura minn dan il-waqfa pubbliċitarja tagħna b'mod umli. Grazzi ħafna fisem l-sponsors kollha ta' dan il-programm tal-li intom tużaw is-servizzi tagħhom għax vera napprezza x'li kieku ma kienx għalihom programm bħal dan li jinvolvi tant finanzi, tant stress, tant sponsors ta' affarijiet differenti. Inwedkom li ma jkunx possibbli. Allura jekk forsi mhux qed nitlobkom ħafna, jekk tużaw is-servizzi tagħhom inkun eternament obbligata. Ibqgħu magħna wara li niġu lura mir-reklami nisimgħu l-vuċi sabiħa ta' Gillian Attard. Jixtieq jaqsam dal-ferħ miegħek għax inta lina tiswa mitqludek.